هوبا عليك علاش جبتني ياو باش نعطيك تتهمج لي جاينا هناك علاش اسا ديال الهيت بامب شباينا نسمعو فوقها برو ما نعرفوش كيف هني لا نعرفو كيف تهدل لا نعرفوش تعمل ايه هنرى Kwieta, għax ġibtek lezzjoni importanti ħafna dwar il-heat pumps, so kwieta. Sir, xini heat pump, please? Mela, Sanden, heat pump hija biċċ apparat illi tuża l-istess teknoloġija ta' fridge air conditioner. Iġifieri għandha kompressur inkorporat ġo fiha illi dan skont kif tħadmu tista' tkessaħ jew issaħħan. Sir, u allura dil-heat pump fiex tista' tuża? Il-heat pump tista' tuża l-ħafna affarijiet. Li ħaġa komuni hija li nużaw biex nsaħħnu l-ilma li nħasslu bih pereżempju. Palissa wkoll qed tidduża ħafna biex issaħħal l-ambjent ta' madwarek. U din tista' ssir billi jew tagħmel l-underfloor heating, jew tagħmel heating fil-ħajt jew fis-saqf pereżempju. Qed tidduża wkoll ukoll fl-electric cars. Għaliex għax biex issaħħan l-arja ta' ġo electric car ġewment tintuża element ta' dawl. F'dak il-każ huwa jaħli ħafna dawl. Issa bil-heat pump din taħli ħafna inqas dawl allura l-electric car dan huwa ta' vantaġġ. Użu jħu li tinduża l-heat pump għalih huwa illi nsaħnu l-puls. Però ħaġa importanti hija li f'dak il-każ il-pul jrid ikun qiegħed ġewwa jew kellek ikun qiegħed barra jkun motti. Għax inkella sistema ma tkunx daqstant effiċjenti. Barra minn hekk Maja, il-heat pump il-vantaġġ tagħha wkoll huwa li b'heat pump waħda aħna nistgħu nagħmlu diversi affarijiet. Pereżempju ġodar nistgħu nagħmlu heat pump illi fl-istess ħin qiegħda tsaħħan l-ilma tax-showers u tas-sinkijiet u fl-istess ħin qiegħda tsaħħan l-art. Jew inkella saħħan sitra, issaħħan l-ilma u fl-istess ħin tkessaħħa l-art, mhux issaħħana, fl-istess żmien. Issa ħanet fiktar dettall ta' applikazzjoni fejn tista' tiduża l-heat pump. U din huwa l-underfloor heating. Bħal tar-Rumani. Iva, ħanrikom kif issir. L-ewwel nibdew billi nkunu ċerti li l-art hija lixxa u hija livell minn kull imkien. Wara li dan iġi konfermat, li jmiss huwa li ninstallaw l-insulation ta' il-pajpijiet. Da biex kulħadd jifhem huwa magħmul minn ġablo u fuq għandu lejer ta' plastik illi nista' ngħidu li jisu kartun tal-bajt bil-maqlub fejn il-pajp jiġi mitfuħ bejn kull f'kull slot illi għandna kif qed taraw. Wara li jiġi mwaħħad dal-insulation kollu mal-art ngħaddu biex ninstallaw il-pajpijiet. Issa, ħaġa importanti rigward il-pajpijiet huwa illi kif qed taraw fil-filmat, il-pajpijiet mhux nibdew minn ġemp u nibqgħu mixjin għal ġemp ieħor. Zigu zaħik, pero induru jisna forma ta' bebbuġ jo l-kamra. Dan biex aħna sħana nqasmuha equal ma' l-kamra kollha. Inkella jkollna parti tal-kamra sħuna ħafna u l-parti tal-kamra l-oħra mhux daqstant. Kif qed taraw ukoll ma' ġemp il-ħitan, il-pipe qed jiġi mitfuħ viċin ta' xulxin. Dan għaliex biex aħna nkunu ċerti li anka il-ħitan insaħnuhom kemm jista' jkun biex inżommu d-dar kozi u fl-istess ħin is-sistema tkun effiċjenti ħafna wkoll hekk. Il-pipi ta' din sistema mbagħad jiġu miġbura kollha f'post wieħed fejn iġu nkollha qabdin ma' manifold waħda illi din manifold mbagħad hija qabda mal-heat pump li qiegħda waħla jew fuq il-bejt imma kellha ġo kamra ġo d-dar. Mistoqsija komuni li niġu mistoqsin hija x'irid isir biex l-underfloor heating jiġi installat. L-ewwel li jsir ġo dar huwa li jgħaddi d-dawl sewwa, allura l-ewwel jgħaddu l-pipijiet tad-dawl tal-ilma fuq l-art u mbagħad jingħata skrit irqiq fuq da kollu. Dan mbagħad l-iskrit ikunu ċerti li huwa level u jiġi installat l-underfloor heating kif rajna fil-filmat. Wara li l-underfloor heating jiġi installat kollu kemm hu, nagħtu skrit irqiq ieħor fuq dal-underfloor heating. Issa b'kollox dal-għoli jkun bejwet u ieħor mill-art sa fuq tal-iskrit huwa madwar 10 cm. Wara illi dal kollu jsir, jeħli l-madun fuq l-iskrit bil-kolla u prattikament l-installazzjoni tkun prattikament lesta. Sir, għajli sandi. U dis-sistema is-saħħan u tkessaħ? Ej, vekku, għax kif spiegħajna qabel il-heat pump għandha żewġ ċikli. Nistgħu jew insaħnu l-output tagħha jew inkella narmu l-kesħa mill-output tagħha. Allura aħna nistgħu kemm insaħnu u nkesħu l-art. F'dak il-każ inkesħu nsaħnu l-kamra. Għajli Maja. U taqta' waħedha meta tilħaq ċertu temperatura? Iva, ma jekku. Għax aħna ma' sistema nwaħlu intelligent controllers illi daw minnhom infushom għandhom temperature sensor. Di temperatura tissettjaħħa skont kif tixtieq l-ambjent tal-kamra u ans illi temperature sensor iħoss il-kamra l dik it-temperatura dan jibba signal lill-electronic valve li rajna fil-filmat ta' qabel u dan jibda jagħlaq is-circuit
skont kemm jixtieq li tad-disħana jew kesħa fil-kamra eżist fil-kamra partikolari. Bravo Sero. Isma' dis-sistema vera tajba. Meta għandek id-dar, għandek qed tibni, għandek qed tippjana, imma jkun iffinixxjajt hawnhekk staqba ta' żieta. Ser? Ser. Jekk id-dar tkun iffinixxjata u mibnija, hawn is-sistemi li tista' tuża? Niktieħek u ħansa żieru hi. Iva, hemm diversi soluzzjonijiet. L-iktar klieta komuni huma dawn. Il-lew isir tipo ta' underfloor heating, però jsir fis-saqaf. F'dak il-każ ikolna gypsum boards apposta li jkunu magħmulin mill-ġablow u ġol ġablow stess ikun ġol pajpiet moddin. Huma da gypsum boards jinaqdu kollha maxuxin fis-saqaf u prattikament minflok tieħu sħana mill-art tieħu sħana mis-saqaf. It-tieni soluzzjoni hija li l-istess pajpiet jiġu mwaħlin mal-ħitan. Aw min pereżempju jixtieq minflok jaħalli l-kamra fuq il-ġabla jagħmel il-gypsum boards. Da gypsum boards se jkollhom dal-pajpin integrati fihom innifishom illi bihom tista' tsaħħan il-kamra kif ikol tkessaħha kif ġa għedna xek tuża l-heat pump dan is-cycle sa tirriversja skont kif tixtieq inti. Ser? Ser. Bħala sistema hija effiċjenti fl-opinjoni tiegħek? Mela Sander, bħala effiċjenza huma simili ħafna. Għaliex, pereżempju għax. Fid-dinja u d-mentalità, illi għax għandek is-sħana ġejja mis-saqaf, mhux se tasallek s'isfel, għax jaħsbu l-isħana titla' l fuq. Però importanti li nifhmu huwa illi l-arja sħuna titla' l fuq, mhux is-sħana. Is-sħana tiġi, feżi f'dal-każ meta nagħmlu l-heating ġo s-saqaf aħna, is-sħana tiġi emitted using radiation. Allura sħana tilħaqlek kull imkien daqs ikieku għadha tiġi moħruġa mill-art. Sier, u jekk għandi kamra tal-banju, nista' ma nużax is-sistema tal-ilma? Iva Daniel, nista' nagħmlu underfloor heating tad-dawl, illi dan prattikament huwa xibka li għandu element għaddej minn ġo fih u jiġi installat bejn l-iskrit u l-madum. F'dan il-każ kif għedna l-underfloor heating tal-ilma wkoll għandna controller illi bih tirregola t-temperatura tal-kamra wkoll. Ħaġa li għandna nżommu f'moħħna Daniel huwa illi d-differenza bejn dis sistema li taħdem bl-ilma u sistema l-oħra li semmina li taħdem bl-elements tad-dawl hija illi b'dis-sistema nistgħu nkissu wkoll il-kamra, però bis-sistema ħu ma nistgħux inkissu, nistgħu nsaħnuha biss. U isma, għaw min jaqta qalbu jagħmel tas-saqaf, u għaw min jaqta qalbu jagħmel tal-art. Imma jinsen saqsih ta' xogħol bitni din tal-iskirting. Ser, u allura din tal-iskirting kif taħdem? Mela Maja, is-sistema tal-iskirting taħdem prattikament bħalma taħdem tal-art. Illi fl-iskirting ikollok żewġ pajpiet għaddejjin, u mġdal pajpiet ikollok għaddej, jew il-makisa jew ma jaħraq skont kif tixtieq it-temperatura tal-kamra. U jekk id-dar kun antik allura titaqla kull mem terġa' kisser kull mem. Le, ovvjament li kull ma jirrikjedi huwa illi twaħħal l-iskirting minn fakkuża l-iskirting eżistenti li kont ħadd twaħħal huwa twaħħal skirting apposta li ġo fih kollu għaddejn il-pajpiet biex jgħaddi l-ilma minn ġo fihom. Ħajli. Kif tkun diġà mibnija b'iskirting? Ifhem, f'dak il-każ ikun ma titgħamel huwa li taqla l-iskirting eżistenti u twaħħal l-iskirting il-ġdid bil-pajpiet għaddejn minn ġo fih. Is-sistema tfakkarni f'dawk ir-radiator heaters li tara meta tkun imsiefer, eh? U allura din l-istess ħaġa qed l-istess taħdem? Bħala teknoloġija iva jużaw l-istess teknoloġija bi wieħed u ieħor, però id-differenza hija illi r-radiator ikun jaqra ħafna. Allura jaf ikun ta' periklu għal dak li jkun għax pensi anke jkollok tifel jew tifla żgħira jkollok jisgħu weġġgħu. Fil-kassa l-underfloor heating jew l-iskirting jew heating fil-ħajt jew fis-saqaf, it-temperatura tal-oġġett li qed temmet tisħana ma tkunx daqshekk kolja, allura iktar safe għan nista' madwarha. Bħala skirting nixri stret. Kif tagħmlu għal xi inti l-skirting għandek il-fittings, beżik tagħmel ma kontuni għandek l-elbows, eċetera, eċetera. Ġifieri bħala design se tagħmlu kif tixtieq inti.